Bħal Ġwanni Pawlu II jew bħal Benedittu 16. Jidher li kulħadd għandu f'moħħu x'tip ta' papa jrid jara jmexxi lill-Knisja Kattolika fis-snin li ġejjin, xi kwalitajiet irid ikollu u kif għandu jilqa' l-isfidi li l-Knisja qed tħabbat wiċċha magħhom. Mument importanti fl-iżvilupp tal-Knisja Kattolika hekk kif bħalissa 115 il-Kardinal qegħdin jeleġġu Papa ġdid. Ġejna hawnhekk il-belt nistaqsu lin-nies dwar x'inhi l-opinjoni tagħhom dwar kif għandu jkun il-Papa l-ġdid. Naraw. Ħafna qalulna li l-Papa l-ġdid din id-darba għandu jkun ta' età żgħira. U naħseb irid ikun bniedem Papa żgħir biex tibda mhux ta' 80 sena u fek. Hekk ikun wieħed daqsxejn żgħir iktar kellu saħħa naħseb jien. Mhux xieħ, għalmenu fuq 70 xi ħaġa. Ekku, fuq 70, għax inkella mbagħad jagħmel ftit jeżu u jiġri l-istess. Però x'karatteristiċi għandu jkollu l-Papa l-ġdid? Joħsib il-Knisja kif għandha timxi minn mussana l-moħħna żgur kif aħna l-obbligu tagħna nitolbu għalih. Tanna mod partikolari jkun hemm Papa enerġetiku kif kien taqablu, li għandu l-enerġija u għadu żgħir u jirranġa l-affarijiet il-ħżiena li bħalissa dejjem ġew Knisja. Nasir tkun iktar modernu, Papa modern, u tkun naqra mhux anzjan ħafna, is-saħħa u hekk. Kun rikonċiljanti jipprova jisolvi il-problema li hemm. Bħalissa kellu l-Papa ieħor l-Akriġi Malta. U oħrajn qasmu magħna l-opinjoni tagħhom dwar l-isfidi li l-Papa l-ġdid se jkollu jiffaċċja la darba jiġi elett. Sfidi kulħadd isib. Dana ma jiġix xi ħaġa li ma jkollokx kontra anke familja u kollu kun hemm il-kontraversja tagħha. Jien naħseb li rrid jissir rekonstruction kbira ta' Knisja kif huma żminijiet bħala kulħadd jaf ġara u. Llum timxi mal-ħajja tal-lum, il-Knisja tiġġedded ruħha għall-ħajja tal-lum li fil-ħajja li qegħdin ngħixu llum. Nemma li għandu jkun bniedem qaddiż, bniedem għandu ċertu discerniment. Real kind of, I think, a challenge and and to prove himself in a way, I suppose, to the Catholic Church. It's going to be difficult for him because they need to be in the 21st century and he needs to make the right decisions, and obviously the Catholic Church and the priests have had a lot of bad press recently, so he's going to have to overcome that. Oħrajn esprimew il-fema tagħhom li lanqas biss għandu jkun hemm Papa. We believe that our leader is Jesus Christ. Ma nemminx li għandu jkun hemm Papa għax huwa Alla biss fuq l-art. We should not worship a man. Għandna niglorifikaw l-Alla l-ħaj. Mario Frendo għal Net News mill-Belt Valletta.